Nixtuq nilqawkom għall-ewwel episodju ta' Bay Tonight jien James Ryder mal-Bay TV. Issa, Bay TV ma tantx huwa differenti minn Bay Radio. Kif nafu, Bay Radio huwa maqut ma' numru ta' regoli minħabba Broadcasting Authority. Ħabba f'hekk huma projbiti milli jużaw profanità u jiddiskutu suġġetti ta' ċertu natura. Issa avolja Bay TV huwa online, intukom il-weda tagħna li se nużaw l-istess ammont ta' eleganza, prudenza u fuck! Welcome to Bay TV. Għaddit ġimgħa minn mindu l-websites ta' Facebook inqataw mill-aċċess tal-poplu mondjali, inkluż ta' Malta. Dan ifisser li Maltin fuq Facebook ma setawx iqirdu dwar biċċa sa namun fuq Are You Being Served. Users lokali ta' Instagram ma setawx isegwu l-aħħar ritratt ta' Sara Zarafa f'tanga. U WhatsApp ma kienx aċċessibbli għall-irġiel biex jaqasmu ritratti għall-winien ta' teenagers Maltin. Kif nafu wkoll l-internet huwa l-aktar resource barrani bżonn use. Daqs l-interconnector u nurses indjani. Għalhekk, bħala pass il qudiem lejn l-indipendenza mill-poteri barranin, nixtiequ nużaw dal-programm biex nipproponu internet kompletament Malti. Issa kif nafu, ma jistax ikollok internet komplut mingħajr search engine. Fejdrajna bil-Google, nixtieq norikom is-search engine Malti x'qasmek. X'qasmek bħall-Google jista' jassumi x'ħad ikteb. Għalhekk użajna l-aħjar speċjalisti tal-IT biex jipprogrammaw l-aktar domandi komuni li jista' jkollna hawn Malta. Top 5 huma: fixin jara il-Lidl. Second hand Skoda Felicia. Il-kunjata tiqba tindaħal fi trobbija ta' tfal tiegħi. Naħseb li tqila għandi 13. U fl-aħħar, Enzo Guzman għadoħaj. Sadaq sek ma jistax ikollok internet komplut mingħajr websites pornografiċi, għalhekk aħna għadna ftit ismijiet biex intukom idea tal-aktar websites li jintużaw l-aktar mal-poplu Malti. Top 5 huma: hamroonhose.com, slimaslats.com, marsamilfs.com. Għal dawk li joġbuhom nisa ta' ċertu età, nannietnittinin.com u l-aktar website popolari għall-lawċin, kuġinikurjuzi.com.mt. Il-biraħ il-Maltin inġabru kollha qudiem it-television tagħhom biex isegwu l-budget, fejn ħabru li s-servizz tal-karozza tal-linja jista' jintuża mingħajr ħlas f'Ottubru tas-sena d-dieħla. Din ġiet wara li ħabru l-pjan għal Malta Metro. Grazzi għal din l-idea ġenjali, il-problemi varji ta' traffiku u trasport fil-gżejjer tagħna huma mistennija li jonqsu. Però kif jgħidu, if something's too good to be true, it probably is. U sfortunatament da jidher li forsi jkun il-każ hawnhekk ukoll. Pereżempju, qabel mal-Maltin ikunu jistgħu jgawdu l-metro, ħajkollhom jistennew minn tal-inqas 20 sena sakemm tinbena. F'20 sena jistgħu jiġru ħafna affarijiet, u għalhekk aħna saqsejna l-ċerti nies dwar kif jimmaġinaw li Malta ħatkun minn hawn u 20 sena oħra. L-ewwel saqsejna l-wieħed laburist, dan ħaseb li Malta ħatkun xi ħaġa hekk. Wara saqsejna nazzjonalista u di konvinta li 20 sena oħra Malta ħatkun hekk. U fl-interess ta' inklusività saqsejna wkoll il-supporter tal-Imperium Ewropa. Pall-oħrajn dan tagħna stampa ta' kif ħadd tkun Malta skont l-analiżi esperta tiegħu. Filwaqt li kulħadd donnu għandu viżjoni differenti dwar Malta fil-ġejjieni, in-nies kollha li kellimna qablu fuq xi ħaġa waħda. Jiġri, il-regolamenti fuq is-sewqan taħt l-influenza tal-alkohol mhu jinbidlu xejn. U bir-raġun, wara kollox huwa aktar faċli biex l-Amerikani toħdilhom l-ajmi tan-nar mill il-Maltin toħdilhom il-hop leaf meta jkunu qegħdin isuqu l-Peugeot. Speċjalment wara xi barbecue mal-familja bit-tziju gejtu jgħajjad, jidaj u jagħmel taħtu fis-sit ta' wara. Tiddejqux, kulħadd għandu tziju gejtu. Embrace it. Bħala parti mir-riċerka tagħna irnexxielna niksbu filmat mill-futur ta' xufier ta' din il-metro Maltija li qed isuq waqt ir-rotta ta' Pacheville waqt St. Patrick's Day fissjata fil-ħodu. Il-wafqa li jmissija għal-ġol ħaj. Filmat ieħor li għandu jkun ta' interess hija din ix-xena ta' embarkazzjoni fuq ferrovija fil-Ġappun. Sabiex iservi bħala paragun effettiv, aħna deċidejna li norukom dan il-filmat filter Malti. Nies li qegħdin isegwu l-iżviluppi ta' din il-metro b'interess li ma palu huma d-dilettanti kollha tal-lingwa Maltija. Tafu minn huma. Dawk l-esperti li jkunu pronti jaqbżu fuqek jekk tħalli komment fuq il-Facebook u ta' żgħira titfaqqa bl-addoċċ mingħajr ma tosserva r-regoli tal-erq, il-mamma u mamma mija x'qrit. Meta titlesta l-metro ħajkun hemm bżonn setta termi ġodda li għadha pitada jafu jsiru parti mill-Malta ta' kuljum. U għalhekk peress li aħna tal-Bay Tonight vera ġenerużi, f'dan il-programm ħanatukom opportunità unika sabiex tkunu parti mill-istorja tal-lingwa Maltija. Illum ħansaqsukom biex tagħżlu kif ħajjikkomunikaw linja ikonika li tisma' f'kull stazzjon tal-metro madwar id-dinja. Qed nirreferi għas-sentenza Please mind the gap. L-għażla hija bejn tnej iktbu fil-kummenti jekk taħsbu li għandhom jgħidu A u qogħdu attenti mill-qasma, jew B
għarem misċaq. U da kollo ġallum, grazie tal-li segwej to Bay Tonight. Jena James Ryder, tlaqtlem. You're watching Bay TV.